Min vjaġġ imdallam u diffiċli, Abigail Paċ, tfajla ta' 21 sena, irnexxiela issib id-dawl li llum bid-dija tiegħu qed tferraħ lil ħaddieħor. Din it-tfajla meta marret għal vista għand it-tabib minħabba nefħa li kellha fonqa, qatt ma bassret li f'dawk li suppost kellhom ikunu l-isbaħ ġranet ta' ħajjita kellha tiġġieled il-battalja tal-kanċer. F'Novembru tal-2016 bdejt ninota sintomi ġodda kont jiena għamilt testijiet tad-dem tibtid-dem baxx, eċċetera. Mbagħad konna morna tobba bdejna testijiet u bdew jissuspettaw li kelli infezzjoni minn xi virus. Bażikament ftit xhur wara n-nefħa komplet tiżdied u ddeċidew li nagħmel operazzjoni. Mit-testijiet ta' qabel l-operazzjoni ndunaw li kien infatti kanċer. Mbagħad ovvjament bdejt it-treatment il-kemoterapija u għamilt 6 xhur għaddejja bit-treatment u spiċċajt f'Mejju tal-2014. It-tobba għadu lil Abigail li kellha linfoma, kanċer fil-lymph nodes li jinsabu fl-onq. Kanċer li għalih kellha tgħaddi mit-trattament diffiċli tal-kimoterapija li ħasit xhur u li matulhom ħajjitha inbidlet ta' taħt fuq. Xokk bħal kulħadd fit-sens għall-ewwel ma nkunx naf kif ħanoħodha kif moħħi ma jibdix proċessa sew. Il-ħajja, lifestyle, għan naqaf mill-iskola, ħajja differenti, ħajkolli żmien twil id-diet, treatment, is-sintomi kollha, ġifieri jibdew ġejjin ħafna proċessi ta' ħsibijiet differenti. Però mbagħad ma' żmien tidra trabbi dik il-qoċra ta' kuraġġ u dejjem taħdem biex tirkupra minnha. Meta Abigail kienet l-isptar għall-kura għattet xi ġranet fir-Rainbow Ward u hemmhekk rat id-dedikazzjoni tat-tobba li mhux biss jitrattaw li ċkejknin iżda anke jassiguraw li nislulhom bis-sima. Xi ħaġa li ħeġġitha tistudja l-mediċina biex issir tabiba u tispeċjalizza fil-pedjatrija. Iżda mhux biss, minkejja li puttinu lil din it-tfajla ta' appoġġ emozzjonali u mhux finanzjarju, xtaqet trott l-għajnuna bil-kreattività tagħha. Dan permezz ta' kartolini personalizzati li parti mill-qliq tagħhom imur għal puttinu. U minn hemm issa ġitni l-idea li nibda nagħmel l-inizjattiva tal-craft. Jiena minn lajt ta' terapija li anke biex nirkupra, allura ċċaqt li nikkrea xi ħaġa li tgħinna biex nirkupra. U fl-istess ħin nikkrea xi ħaġa li ħajħu god biha ħaddieħor u li minnha stajt nifforma platform biex ngħin il-fondazzjoni ta' Puttinu. Abigail temmet messaġġ għal dawk iż-żgħażagħ li bħalma għadditi qed jgħixu id-batija li jġib miegħu il-kanċer. Messaġġ b'saħħtu biex qalb in-negattiv dejjem infittxu il-pożittiv biex inkunu nistgħu nieħdu ħajjitna lura. Li tipprova tieħu dak il-pożittiv minn xi ħaġa daqshekk negattiva ħadd tgħinek ħafna li tqum kull filgħodu tgħid jiena kapaċi nagħmilha u jiena kapaċi nasal sal-aħħar sa tmiem u niġġielidha ħatgħinek tfi dak l-inkoraġġament lilek innifsek huwa ta' benefiċċju. U fl-istess ħin taf li fl-aħħar avolja tgħaddi minn mument daqshekk ikraħ, fl-aħħar ħadd tieħu xi ħaġa the greatest victory ngħidilha jiena il-ħajja lura jisek.